Din hija materja li hija l-ewwel qabel kollox materja ta' partit u allura il-partit għandu dover u obbligu illi jitratta din il-kwistjoni fih danu. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed jiltaqa' fl-eżekuttiv nhar l-erbgħa u nittrattaw din il-kwistjoni u mbagħad jieħu d-deċiżjonijiet li għandhom jittieħdu. Jiena naħseb illi hemm diversi options fosthom hemm l-option li jekk inti ma taqbilx mal-prinċipju li qed tisħaq inti stess, fosthom anke jekk inti ma taqbilx mal-mexxej tiegħek stess, anke kien hemm esponenti illi jagħmlu l-istess analisi hija li l-persuna għandu jirriżenja hu aktar milli jikkontesta t-tmexxija ta' min ikun qed imexxi f'dak il-mument. Il-Partit Nazzjonalista jrid jibqa' iffukat fuq dak illi għandu bżonn pajjiżna, jiġifieri mhuwiex mument fejn pajjiżna għandu jgħaddi minn elezzjoni, naħseb illi dan għandu jarfu wkoll mhux biss Franco De Bono ma' kull deputat parlamentari għaliex pajjiżna bħal pajjiżi oħrajn fl-Ewropa qiegħed jaffaċċja mumenti ta' sfidi kbar ekonomiċi